Insellim Alfred u naturalment telespettaturi. Meta nitkellmu dwar SMEs, tajib nagħtu stampa ċara u nispjegaw ir-rwol tagħhom fl europa u fil-pajjiż. SME Asiral small and medium enterprises jiġifieri negozji kumpaniji ta' daqs jew medju. L-SMEs u il micro entrepreneurs li propi dak iż-żgħar tal u disa fil-mija tan-negozji kollha tal-Unjoni Ewropea u jipprovdu madwar zewċ terzi tal-impigi kolla fl-Europa. 85% tal-impigi ġodda li jinħolqu fil-Unjoni Ewropea ġejjin propju mill-SMEs. Alekk, ma triċu s-erf biex tara fil-intrapizi ż żaru medji u ma s-sinsla tal-ekonomija Ewropea. U ma oda indispensabli li l-ekonomija stabli u li toħlo impigi sostenibli u tkabbir ekonomiku fl europa Fikrim sempliċi, L-SMI juħol u xoll u juħol u l-ġit. Matan kollu l-importanza taħħom sal-lum, il-ġurnata l-SMIs għadhom jiffaċjaw burokrazija zejda, spes amministrativi u fuq kollox restrizzjoni tfuq self ta' flus normalment il-banek. Da' mux sew, aktar u aktar, meta dawn il-persuni għedini kontribwisġu tant fl ekonomija Ewropea. Għalek, meta f'nofs l għadda natajt il-ruol ta' rapporter fil komitat ta' Suq Intern u Protezzjon tal-Konsumatur, Limko fuq rapport li jismu European Standards for the 21st Century, ħassejt li għanna nsibu soluzzjonijiet biex ħidmet l-SMI stana tkun simplifikata u mejuna. Ix-xogħol rapporter u shadow rapporter huwa li jiktab rapport biex wara li jiġi diskuss u mifisew tittieħed deċiżjoni fuqu mill-Membri Parlamentari kollha. U mbagħad id-deċiżjoni ssir liġi u fejn hemm jitranġaw jew jinbidlu xi regolamenti u proċeduri. Tifmu li l-pożizzjoni li għandi f'dan il-Kumitat Ewropew hija ferm importanti għax hija l-punt ta' tluq għad-dibattitu parlamentari sħiħ li fl-aħħar mill-aħħar wassal għal titjib fil-ħajja taċ ċittadin. Fil-Parlament Ewropew enfasizzajt li jekk irridu l-SMEs jikbru u jespandu, irridu ntejbu l-aċċess għall-finanzi. iġifiri, Nin kunu drabi, li nkunu jistow jisselfu bimax aċċettabli. Għafna drabi il-banek juqodlura mill jisselfu li negozji, specialment dawk li juma start-ups, jew għadhom fl il-fazi ta' espansjoni taħħom. Dan juħloq situazzjoni li diffiċ li s-sib tarfa. Dan għax ma jistow jikbru jew jibdew għax mandomx bedzi. U ma jina tawx self għax jikunu għadhom mux stabiliti. U nishtiqnajt li jinsa ħafna bil-ftajim li jintlaħa ma' mal Maltin u li firmat ma' l-European Investment Fund u xiħut mil banek ta' Malta. Dan il-ftajim ta' garanzija li se jkun ta' poċ gbir għal interprizi zar u medi fej se kunem madwar 6 miljoni euro f'self self ġdijt min malta, sat l malta sa' t l-2019. U dan għar proset li l Louis Lewis Grech, Deputy Prime Minister, u li Lien Borċ, li bħedmietom għetjatu għappoċ li l-aktar minn tmimmit kumpanija Maltija. F-Malta, kif u kol fl-Europa, irridu kunu ta' spalla u ta' poċ għan negoċi z-żaru medji. U għaf l-interess ta' kolħat li ma' jkun xem u għostak li zejda għal SMEs. Kull intrapriza li t u li t-gber ġid bessi an ġib maħħa għan għall-impiegat, għall in tal-impieg ġodda u għall-ekonomija tal-pajis. Għajnuna l-SMEs hija għajnuna li s-sarraf t fil-ħajja ta' kol-jum ta' ħafna ċittadini. U dik hija propju il-mira ta' ħedmiti naħdem biex inħoloq x-xol, biex n-zazaħtana ikollom futur xira u biex n il-ħajja ta' ċittadini Maltin, Awċin u Ewropej. Grazzi tal-li segwejtuni, nil-taqorġi